Malta ddiet minn waħda mill-aktar mewġiet intensi ta' sħana dan is-sajf hekk kif it-temperaturi għoljin u livelli elevati ta' umdità ħakmu l-gżejjer tagħna għal diversi jiem konsekuttivi. Il-fenomenu seħħ fl-istess waqt li partijiet kbar tal-Ewropa b'mod partikolari dawk tal-Mediterran esperjenzaw kundizzjonijiet estremi li waslu għal twissijiet tas-saħħa pubblika u nirien kbar fil-foresti fost oħrajn. F'Malta it-taħlita ta' temperaturi għoljin u umdità qawwija waslu biex is-sħana li nħasset fl-aħħar jiem kienet ferm ogħla minn dik irreġistrata, inkluż matul il-lejl, kif stqar ma' One News Brian Mikallef mill-Uffiċċju Meteoroloġiku. L-antiċiklun Afrikan li kellna dawn l-aħħar jiem niżel iktar lejn l-Afrika u ħadna ħalla spazju biex arja kiesħa minn fuq il-vant tal-Ewropa jersa fuq il-Gżejjer Maltin. Bekk it-temperaturi għolin li kellna dawn l-aħħar ġimgħa li kellna saruna aktar friski għal din il-ġimgħa. Minkejja li mewġiet ta' sħana huma karatteristika tas-sajf Malti, l-intensità ta' din il-mewġa komplet tenfasizza kemm il-kundizzjonijiet meteoroloġiċi estremi qed isiru aktar frekwenti fil-Mediterran. L-aħħar tbassir jindika li din il-fażi ta' sħana estrema mistennija tibda tonqos gradwalment f'dawn il-jiem, hekk kif il-kundizzjonijiet jinbidlu iżda jerġgħu jitilgħu mill-ġimgħa d-dieħla. Bħalissa fuq il-Gżejjer Maltin u fuq il-ċentru tal-Mediterran hawn arja ta' pressjoni baxxa, bekk fil-jiem li ġejjin ħa naraw iktar sħab u instabilità fl-għoli fl-atmosfera li ħajkonna ċans ikonna xi ftit ċita wkoll fil-jiem li ġejjin. Però mill-weekend li ġej it-temperaturi mistennijin jerġgħu jibdew tilgħin ftit. Għaldaqstant Malta mistennija tesperjenza serħan relattiv misħana intensa li ddominat fl-aħħar jiem, għalkemm it-temperaturi se jibqgħu tipiċi tal-istaġun tas-sajf. L-awtoritajiet komplew iħeġġu lill-pubbliku biex jevita direttament ix-xemx fl-aktar sigħat qliel tal-ġurnata, jixrob biżżejjed ilma u jieħu l-prekawzjonijiet meħtieġa b'mod partikolari fil-każ ta' persuni vulnerabbli.